Il-palazz ta' Selmun se jinbih, hekk ikkonferma l-Ministru Edward Cicluna fil-Parlament fejn stqar li hemm pjanijiet fisseħ biex din il-binja storika ma tibqax proprjetà ta' kumpanija sussidjarja tal-Ermalta u ssir tal-privat kompletament. Il-palazz li nbena fis-seklu 18 kien ġi kkummissjonat minn Monte di Pietà qabel ma nbidel f'lukanda f'idejn il-kumpanija Selmun Palace Hotel Company Limited, dik li taqa' direttament taħt il-kontroll tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Ermalta. Madanakollu, issa sar magħruf li l-beħ tiegħu se jsir u l-uffiċjali tal-gvern qalu li bħalissa hemm il-pjanijiet fisseħ biex jinfetaħ il-proċess fejn jibdew jintefgħu l-offerti biex jinxtara il-palazz. Jidher li din il-mossa mill-gvern ma tantx niżlet tajjeb mal-ambjentalisti fejn bosta qalu li l-gvern qed ibigħ wirt storiku ta' pajjiżna. Iżda din mhux l-unika aħbar dwar l-ambjent li qed tiddomina l-aħbarijiet. Dan hekk kif fistqarrija, l-awtorità tal-ippjanar qalet li se tappella quddiem il-qorti tal-appell dwar erba' deċiżjonijiet li tieħdu mit-Tribunal Reviżorju għall-ambjent u l-ippjanar. L-erba' każijiet huma dwar avviżi ta' infurzar li ħarġu mill-awtorità kontra l-eksidien tal-Mistra Village Holiday Complex fix-Xemxija u l-ġerma Pelis f'Marsa Skala u dwar rifjut tal-permessi ta' żvilupp ta' villaġġ f'Fondoq ir-Rummien u żvilupp ta' mħażen fuq Art u Dizett f'Ħalkirkop. Fir-rigward tal-Mistra Village Holiday Complex u l-ġerma Palace, fl-2016 l-awtorità kienet ħarġet żewġ notifiki ta' infurzar, hekk kif dawn il-biljiet ħallew abbandunati għal snin twal. Minnaħa l-oħra, f'Fondoq ir-Rummien l-awtorità vvutat unanimament kontra l-kostruzzjoni ta' port għal-jottijiet flimkien ma' Lukanda b'110 kamra, 20 villa, 263 appartament u ċentru tal-villaġġ b'knisja u ħwienet. Dwar l-imħażen f'Ħalkirkop fuq l-Art u Dizett li ġi rrifjutat u proġett b'aktar minn 30 maħżen.